B'investiment ta' 31 miljun euro fl-operatu infrastruttura fil-Port Ħieles ta' Malta, inġiebu 15-il krejn ġdid li jiswew madwar 20 miljun euro u li ser jassiguraw inqas emissjonijiet u storbju għar-residenti tal-madwar. Il-krejnijiet ġodda magħrufa bħala RTGs, Rubber Tired Gantry Cranes, jintużaw biex jabbu jniżlu l-containers minn fuq il-vapuri tal-merkanzija kif ukoll biex jitpoġġew minn post tal-ieħor madwar il-Port Ħieles. F'konferenza l-aħbarijiet il-kap eżekuttiv tal-Freeport, Alex Montebello, spjega li l-krejnijiet il-ġodda għolja 27 metru huma magħmra bl-aħħar teknoloġija fosthom White Noise Alarms. Permezz ta' din it-teknoloġija White Noise, l-alarms se jidħlu funzjoni manżul ix-xemx b'mod awtomatiku fuq dawn l-RTGs il-ġodda u għaldaqstant se jiġi ridott b'mod drastiku il-ħsejjes li jiġu ġenerati minn dawn l-RTGs. U għatenna li l-50 krejn li bħalissa joperaw fil-Freeport fi żmien li ġej ukoll ser ikunu magħmra b'din it-teknoloġija. Spjega wkoll li l-krejnijiet ser jinkludu dik li tissejjaħ stacked profiling li permezz ta' sistema ta' laser stejnsa biex jiġi evitat impatt ma' containers oħra. L-RTG se ħadnu wkoll sistema ta' automatic steering, bekk l-operaturi ser jinqdew minn sistema li żomm il-krejn mixi dritt b'mod awtomatiku permezz ta' GPS. Is-Sur Montebello sostna li għal darb'oħra sfruttaw l-aħħar teknoloġija biex il-Freeport ta' Malta jibqa' fost l-aqwa fl-Ewropa. Huwa fakkar li tul l-aħħar sena il-Freeport ipproċessa ammont ta' containers rekord li jitlaq għal 3,300,100 container. Bħala parti mill-investiment ta' 31 miljun sar ukoll xogħol infrastrutturali madwar il-Freeport filwaqt li nxtraw 36 trakk u 31 trailer ġdid. Poġġejna asfalt illi jippermettilna li nistekkjaw 6 containers fuq xulxin. U għaldaqstant żidna l-kapaċità tat-terminal b'mod vertikali li jippermettilna li niħħandiljaw iktar volum ta' containers fit-terminals tagħna. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi tenna li hemm qbil flimkien mal-Freeport sabiex bħala parti mir-reġenerazzjoni ta' Birżebbuġa isir ġnien u car park. Se nagħmlu proġett ta' ġnien bejn il-Freeport u residenti biex noħolqu natural barrier, dan se jkun parti integrali mir-regeneration ta' Birżebbuġa. F'Birżebbuġa l-Gvern se jinvesti ħafna flus. U apparti minn dan kollu se jsir ukoll car park li huwa importanti għar-residenti kif ukoll għall-visitors li Birżebbuġa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.